Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Issa d-dejjaqt, imur juma iskola u nerġa' nimrat. Jien nieħu gost iskola. Imma għandi kun iskola qiegħda hemm biex nimirdu. Anki l-bib tiegħi aktar ma jiġux milli jiġu. Imma għaliex jiġri dan? Jiddependi ħafna mill-età ta' tfal. Ħafna drabi tfal li jattendu l-kindergarten huma tfal żgħar ħafna, ovvjament ma jkunux għadhom ġew esposti għal ċertu mart illi huwa komuni fit-tfal oħrajn. Ovvjament, meta aħna nimirdu, dak il-virus partikolari ma nerġgħux nimirdu bih anke jekk nintaqgħu miegħu. Allora ovvjament, iktar ma jgħaddi żmien u iktar ma ħajkunu esposti għal-mart, fil-bidu ħajmirdu numru ta' drabi u mbagħad ovvjament daw id-drabi ħajbdew jonqsu. Is-sistema immunitarja ta' tfal iż-żgħar tkun għadha delikata ħafna. Din hija xi ħaġa li nitwildu biha. Però hemm xi modi kif il-ġenituri jistgħu jgħinu biex din tissaħħaħ. L-iktar ħaġa importanti li jistgħu jagħmlu l-ġenituri biex isaħħu s-sistema immunitarja hija żgur li jagħtu t-tilqim kollu possibbli. Is-sistema immunitarja tat-tfal b'saħħithom hija waħda effiċjenti ħafna, però ovvjament din hija sistema li titgħallem. Jiġifieri jekk it-tfal tagħna qatt ma kienu ġew esposti għal ċertu mart, meta jintaqgħu miegħu l-ewwel darba ħajmirdu. Ovvjament, din is-sistema wkoll tiddependi fuq l-ikel li nieklu, il-vitamini li nieħdu, il-vitamini mhux neċessarjament ikunu vitamini li nieħdu bħala pinnola. Ovvjament il-vitamini li għandna bżonn suppost ikunu jinstabu kollha fl-ikel li nieklu, jekk dak li jkun jiekol ikel varjat. Jesistu wkoll mediċini illi nistgħu nagħtu, però ma naħsibx li dawn huma daqshekk effettivi daqskemm wieħed jista' jaħseb. Illum il-ġurnata l-assentejiżmu fl-iskola qed ikun ikkontrollat, tant li llum teżisti sistema kkoordinata bejn it-tobba u l-iskejjel. Għal tfal żgħar imma x'inhi l-proċedura u kemm importanti li l-ġenituri jinfurmaw lill-iskola f'każ ta' mart. Importanti li t-tfal jitgħu it-tabib jekk il-ġenituri qed jinkwetaw fuq dawn it-tfal. Ma jfissirx li kull darba it-tfal tagħna jisolu ftit jew inkella jkollhom xi ftit nieħirhom nieżel noqogħdu nippanikjaw. Però iktar importanti illi jekk naraw it-tfal qegħdin ikunu iktar mitluqin, qed ikollhom ħafna deni, mhumiex qed jieklu, għandhom in-nifs maġġel ħafna iktar mis-soltu. Jew inkella għandhom xi rash, importanti illi t-tfal jiġu investati kemm jista' jkun malaj. Fuq il-kwistjoni ta' jekk għandhom ikunu involuti l-iskola, jiena naħseb illi din hija xi ħaġa daqsxejn hemm opinjonijiet differenti. Ovvjament, jekk it-tfal jidhru morda, għandhom id-deni, huma mdejqin ħafna m'hemmx xi tajt, importanti li ma jmorrux. Però interessanti ħafna inkunu nafu illi ħafna drabi il-viruses u l-mart ieħor jittieħed l-iktar qabel it-tfal fil-fatt ikunu jidhru morda. Jiġifieri jekk qed jattendu l-iskola u fil-fatt diġà jkollhom marda għaddejja, però il-ġenituri ma jafux u t-tfal ma jafux, ħafna drabi diġà jkunu qegħdin ixerdu l-marda. Jiġifieri once li mardu dan li joqgħdu d-dar sakemm jinżel id-deni u sakemm huma jkunu jistgħu jerġgħu jibdew juru interess illi jridu joħorġu u jkomplu bil-tagħlim tagħhom.
Fl-Istati Uniti l-problema ta' tfal morda fil-kindergarten hija xi ħaġa komuni ħafna. Però studju kurjuż juri li anke l-għalliema ta' dawn it-tfal iż-żgħar huma fost l-aktar nies li jbatu minn viruses u infezzjonijiet. Aktar ma mbagħad jgħaddu snin fil-karriera, aktar jibnu sistema immunitarja b'saħħitha u l-problema tissolva. Tikka aktar fuq saħħtek. Insibu gradi u tipi differenti ta' uġigħ ta' ras. Insibu uġigħ ta' ras li jkun kawżat minn xi infezzjoni jew minn xi virus. Però jista' jkun hemm ukoll uġigħ ta' ras li jitfaċċa mix-xejn, kawża ta' stress u tensjoni. Uġigħ ta' ras kawżat minn tensjoni iġib miegħu uġigħ maż-żewġ naħat tar-ras. On li jinħass jibes, kif ukoll spallejn ebsin. Dawn is-sintomi jibdew bil-mod imma jibdew iżidu fl-intensità hekk kif jgħaddi l-ħin. Dan l-uġigħ ikompli jiżdied jekk il-persuna ma tistrieħx u tkompli għaddejja bil-ħidma tagħha. Jidher li n-nisa jbatu ħafna aktar mill-irġiel b'dawn it-tipi ta' uġigħ ta' ras. Apparti l-istress u l-ansjetà, jista' jkun hemm fatturi oħra li waslu għal dan l-uġigħ. Fost dawn, insibu nuqqas kbir ta' ilma fil-ġisem, problemi ta' vista, teżżiż tal-ħanek u għada ħażina tal-ġisem. Tikka aktar fuq saħħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.